Il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grekkin skorret meta ġibi xi kritika l gvern dwar l-edukazzjoni u spiċċa wera kemm ma kienx jafx investiment sar f'dan is-settur. Grek kamel dan waqt program fuq l-istazzjon nazzjonali it-tlieta filgħodu, hekk kif qal il-gvern bena biss skola waħda ma jistaxi li f snin tinfetaħ skola wahda. Drin id dikjerazzjoni Bernard Grek heba jew ma kienx jaf bil-fatti li f l-akħar seba snin il-gvern għaxsib li jibni u jirranova numru gbir ta' skajjel għal-studenti Maltin u għawċin. Fil-fat dawn jinkludu l-skola nazjonali tal-sports f-Pembroke, l-skola primarja ġdida tal-Aura u skola ġdida f-Marsa Skala b-investiment <s> tamadwar 6 miljon euro. <schoolaniously> Intantul din l-intervista Bernard Greco għaw kol għatteddit ta' Manuel Delija. Meta kem mistoqsi fuq Manuel Delija fejn għall il-Grek biex ma jaxa ix in kella jisibu l-ħattijħor, il-Kap Nazjonalista għalli mux sejt lef dan ċans. Min kej għalli bħal ġejzen għadzoppardi, Kero la Kolina, Beppe Fenekadami u Chris Said, Grek li ma jippartijeni ma ebda fazzjoni. Bernard Grek, tali ma fazzjoni ju, għax diġa kellem għallek isma għandek dan ċans. Titelfu. Titelfu. Mux ma'em ma ebda fazjoni li jenna partijeni għalija. Fid-dawl ta' bosta reżenni fil-Partit Nazjonalista minn mun tal-Partit, Grek għalli l-Partit jider li mux disċiplinat sabbiġ jahbi t-nawir li fiħdanu. Forse l-Partit Nazjonalista għadna maħniġ daqseg disċiplinati li naħbu il t li jistajkunem. Meta mistoqsi dwar il-situazzjoni tal-Covid-19 u Malta, Bernard Grek għalli l-Gvern ma' jemmestiġ bizzejet fi sistema tas s Dan għal kontrarju ta' dak statistika tal-Eurostat, e kif għalet li fl-2017 bis, Malta kella fost l-ola nefqa fil-qasam ta' s-saxħa mill-Europa kolla. Ma dan u għator ta' investiment. Dwar i xandir f'pajizna Bernard Grek għal l-gvern u kol mu iġet jien, dam u kol kif tull il pandemija l-gvern għaxsib li jati sosten finanzjarju u l-istazzonijiet kolla f'pajizna. Anka l-gazzetti, anka l-media houses, eddini batu min ħabba l-pandemija u maħnix nejnuħum kif suppost. Intant, minn kiejt tifħir anke minn esperti internazzjonali dwar il-mod ta' kif il-gvern in-negozji u l-impjiegi, Bernard Gregg reġa' kien negattiv u jattakka l-Prim-Ministru. Jider ċar, l-Prim-Ministru mux qed jara verament l-interessi tijak.